Tard l-4 filgħaxija iskiet f'żona mwarba fi triq Santa Clara fil-Matab limiti tan-Naxxar inkiser mill-preżenza ta' diversi uffiċjali tal-Pulizija li ntalbu jassistu wara li allegatament ġew sparati tiri lejn residenza. Il-Pulizija qalet li malli waslu fuq il-post innutaw xadba ta' residenza mkissra u xi persuni fuq ġewwa. Mill-ewwel stħarriġ ġie stabbilit li raġel ta' 41 sena minn Ħalqormi saq bil-karozza l fuq ix-xadba u kissirha u mbagħad niżel mill-karozza u allegatament spara xi tiri lejn ir-residenza. Dak il-ħin fuq ġewwa kien hemm żewġ tirġiel u 3 nisa, ħadd minnhom ma weġġa'. Il-Pulizija bdew ifittxu lil dan ir-raġel u l-vettura li kien qiegħed juża. Għal ħabta ta' satejn u nofs ta' filgħodu, ir-raġel minn Ħalqormi daħal l-assa ta' Ħalqormi u talilu nnifsu lill-Pulizija u ġie arrestat. Mal-Pulizija fl-assa, ir-raġel allega li ġew sparati xi tiri lejh miż-żewġ tirġiel li kien hemm fir-residenza u ma weġġax. Il-karozza li kien qiegħed juża r-raġel minn Ħalqormi instabet ipparkjata fi triq il-kosta u kellha diversi ħsarat u anke marki li jaqblu ma' tiri ta' arma tan-nar. Fil-vettura l-Pulizija ma sabu ebda arma. B'dawn l-iżviluppi il-Pulizija ritornaw fir-residenza fil-Matab fejn wara tfittxija sabu senter. Minn hemmhekk arrestaw liż-żewġ tirġiel li għandhom 64 u 35 sena. Il-Maġistrat tal-Assa Joe Mifsud qiegħed imexxi inkjesta. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu li wieħed mill-irġiel arrestati kien ġie investigat dwar sparatura li seħħet fis-satra tal-lejl f'nofs Mejju li għadda f'Ħalqormi. Dakinhar kienu ġew sparati bosta tiri lejn showroom tal-karozzi fi triq l-Imdina. Ħadd ma weġġa' iżda kienet saret ħsara fil-ħġieġ tal-faċċata tax-showroom u vettura li kienet ipparkjata fuq ġewwa. L-istess sorsi qalu li l-Pulizija trid tistabbilixxi hemmx xi rabta fil-mottiv bejn l-isparatura f'Ħalqormi u dik tas-sigħat li għaddew fil-Matab.